Mistieden ta' John Bandi waqt il-programm Affari tagħna fuq One Television, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat saħaq fuq l-importanza li pajjiżna jikseb lura l-istabilità politika. Għandek bżonn l-istabilità, għandek bżonn iċ-ċertezza, għandek bżonn tkun taf li min huwa responsabbli politikament fil-pajjiż moħħu fit-tmexxija tal-pajjiż, mhux moħħu f'affarijiet interni. Għal Joseph Muscat l-unika soluzzjoni sabiex terġa' tinkiseb lura din l-istabilità politika hija bil il-Prim Ministru jsejjaħ vot ta' fiduċja mill-aktar fis possibbli. Li jkollok sitwazzjonijiet politiċi ta' instabilità bħal dawn ikompli jara n-negozji min ikun irid jagħmel ċertu tip ta' investimenti f'pajjiżna jibda jaħsibha sakemm jara li s-sitwazzjoni politika tistabilizza ruha u allura biex jaċċerta lill-pajjiż u lill-investituri li hawn stabilità, il-Prim Ministru jrid bil-fors jagħmel vot ta' fiduċja. Min-naħa tiegħu fuq l-Istazzjon Nazzjonali tal-Istat, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi meta tar reazzjoni tiegħu għal kummenti ta' Franco De Bono iddeskrivih bħala tifel tal-iskola. Jien l-interess tiegħi mhuwiex li nżomm il-Franco De Bono jew il-xi deputat ieħor, jew il-xi ministru ieħor, jew il-xi segretarju parlamentari kuntent, kalm, isu t-tifel tal-iskola. Lorenz Gonzi ddeskriva wkoll l-attitudni tad-deputat Franco De Bono bħala waħda tal-logħob li tħares biss lejn l-ambizzjonijiet personali u egoistiċi. Peti, di mhux logħba u mhijiex logħba għall-ambizzjonijiet tal-individwi. U għażiet li ma jistax jifhem ir-reazzjoni ta' De Bono u ddeskriva l-attitudni tiegħu bħala waħda ħażina ħafna. Imma li issa f'kuntest ta' bidla ta' kabinet, jifri xafil. L-Onorevole De Bono jieħu il-pożizzjoni jiena naħseb huwa żball kbir ħafna u